Malta se terġa' tkun id-destinazzjoni uffiċjali tal-klabb ta' fama internazzjonali Manchester United. Kif l-Awtorità Maltija Turiżmu u l-Manchester United ħabbru li se jġeddu l-ftehim ta' bejniethom. Permezz ta' dan il-ftehim il-klabb se jkompli jippromuovi lil Malta bħala destinazzjoni turistika ma' segwaċi u l-ammiraturi li l-istess klabb għandu madwar id-dinja u li jammontaw għal 1.1 biljon ruħ. Il-Manchester United u Malta għandhom rabta mill-qrib li hija karatterizzata minn storja twila. Malta tkun is-sede tal-aqdem klabb tas-supporters tal-Manchester United. Permezz ta' dan il-ftehim il-brand Visit Malta se tibbenifika minn viżibilità b'saħħitha waqt il-logħbiet li jintlabu f'Old Trafford u anke fuq il-mezzi diġitali, fil-midja soċjali u fuq il-midja stempata madwar id-dinja kollha. Id-dettalji ta' dan it-tiġdid ħabru waqt attività organizzata f'Old Trafford, Manchester, fil-preżenza tal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għat-Turiżmu Anthony Gatt u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għat-Turiżmu Carlo Micallef. Carlo Micallef qal li fix-xhur tal-pandemija l-Awtorità għat-Turiżmu kellha tkun innovattiva sabiex timmassimizza l-potenzjal ta' dan il-ftehim. U għasqar kif grazzi għal ftehim anke l-interess f'Malta mis-suq Ċiniż żdied sostanzjalment b'attivitajiet li ħadet sehem fihom l-Awtorità tat-Turiżmu. 5 snin li ġejjin se nkunu qegħdin nibnu fuq dak li għamilna. U hemmhekk ħammorru ma' Manchester United anke f'attivitajiet f'dawn il-pajjiżi ikollhom attivitajiet kbar għal fans tagħhom fejn jattendu eluf kbar ta' fans ta' Manchester United u Visit Malta tkun qiegħda tattendi u tipparteċipa f'dawn l-inizjattivi. Il-plejer leġendarju Dennis Irwin li żar pajjiżna kemm il-darba kellhom kliem ta' tifħir għal pajjiżna. The scenery at Valletta is like an open-air museum in my view is incredible. So many different places to see on the island. Obviously, the weather's much better than here in Manchester or in England in general. And it's just a great place to go. Nice vibe. Whether you're young, you go down to St. Julian's Bay and have a good time, or whether you're a bit older like me and want to go around the island visiting sites and go to Gozo, Comino, Blue Lagoon. There's loads of things to do in Malta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clayton Bartolo spjega li permezz ta' dan il-ftehim Malta se tiġi riklamata bħala destinazzjoni turistika fost il-miljuni ta' partitarju segwaċi ta' Red Devils minn madwar id-dinja. Għaldaqstant fl-estensjoni ta' dan il-marketing agreement li għandna ma' Manchester United, qegħdin naraw li jkollna tal-inqas training camp wieħed ta' Manchester United f'pajjiżna matul is-snin li ġejjin. Ser ikollna wkoll it-tim tan-nisa li ser ikun qed jagħmel żjara f'pajjiżna. U apparti minn hekk naraw li nagħmlu aħjar użu mill-following illi għandu Manchester United fej online għandhom il-fuq minn 73 miljun follower. Għaldaqstant dan ser jgħin sabiex Malta letteralment tilħaq id-dinja kollha grazzi għal dan l-agreement bej Visit Malta u Manchester United. Visit Malta se torganizza wkoll u tieħu ħsieb li toħroġ qatt ta' offerti fuq is-sit elettroniku tagħha. Offerti li se jkunu mirati speċifikament lejn l-ammiraturi tal-Manchester United. Dan se tagħmlu bilan li l-istess ammiraturi jkunu jistgħu jesploraw iż-sbuħija tal-Gżejjer Maltin.